Sinjuri, sejrin taraw id-Dan versus San f'Marzu? Ejwa, naħseb imorru. Mela, jekk tridu nistantikom żewġ biljetti, bħalissa bażikament id-Dan u Stan qegħdin jitrenjaw għax-show tagħhom f'Marzu u kull ma tagħmlu tagħżlu lil xi ħadd biex jaqla' 10 daqiet f'minuta. Immin ħatażlu? Naħseb il-san. Tajjeb ħafna nażlu s-San u ħanaraw ftit ħajġri. Is-San ħajmur jaqla 10 daqiet ġew iċċu. Isma' tistgħu ittuħ l-ewwel tnejn intom. Tilu, sew. Tejni, ejja, sebi. Ekka. Tieħu waħda tajjeb. Ejja. Ta' tfal, tajtomlu. Ma turix waħda ġowiċċi u għax naqla 10? Tieli waħda ġowiċċi. Ejja, ma tisma' ġewweċċek bela. Tieli, waħda sew, tejni, ejja. Ora, ma tiġi l-mara tagħmel għalej. Salvaġġaw? Tieli waħda ġowiċċi. Kemm tieli ġowiċċi? Tieli ġowiċċi, naqla 10. Tieli waħda ġowiċċi. Tieni. Ibżax ħassejta. Tieli. Tieli ġowiċċi, naqla 10. Bil-mod imma. Thank you, Siemi. Tieli, inti tinqala tidher. Dawn it-tieli. U fil-fatt is-San qala 10 daqiet f'wiċċu u bekk intom għandkom żewġ biljetti għal Dan versus San. Grazzi ħafna. U d-dej.